Statistika maħruġa mill-Eurostat tikkonferma li f'Settembru pajjiżna kellu t-tielet lanqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Brata ta' 5.1% kienu biss il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka li kienu f'pożizzjoni aħjar minn Malta. Din hija lanqas rata ta' qatt li qatt ġiet osservata mindu l-Eurostat bdiet tiġbor din l-istatistika għal pajjiżna u pajjiżna bħalissa għandu rata ta' qatt anqas minn nofs dik osservata fil-bqija taż-żona Ewro. Skont il-Eurostat il-qatt f'Ottubru kien 1.3 punti perċentwali anqas mir-rata fl-aħħar xahar tal-amministrazzjoni preċedenti. Fis-stqarrija tal-Gvern kien spjegat ukoll li dan it-tarif iġib fix-xejn dikjarazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni. Busuttil jgħid li l-qatt f'pajjiżna mhux veru naqas u tnaqqis li qed jitkellem fuq il-Gvern huwa dovut għal tneħħija sfurzata ta' nies minn fuq ir-reġistru. Iżda l-Eurostat ma tużax sorsi amministrattivi bħal reġistru tal-ITC imma tasal għall-istimi tagħha permezz ta' stħarriġ xjentifiku u indipendenti fost il-familji f'pajjiżna. Għalhekk hemm metodu ieħor li jġib fix-xejn diskors ta' Busuttil. Il-Gvern qal li dan ir-riżultat huwa frott il-miżuri li ħaf dawn l-aħħar snin fosthom il-garanzija għaż-żgħażagħ. Ir-riżultati miksuba jikkuntrastaw bil-kbir mal-previżjonijiet li għamel xhur ilu l-kap tal-Oppożizzjoni li kien bassar li l-qatt f'Malta kien se jaqbeż sew is-7% temm jgħid il-Gvern.